Il-ġimgħa filgħaxija wasal fil-Gżejjer Maltin il-kantant Engelbert Humperdinck. Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta intlaqa mill-ammiraturi li ħadu ritratti u talbu l-firem lill-artist favorit tagħhom. Il-ħolma ta' wħud minnhom li jisimgħuh ikanta f'pajjiżna stess ser isir realtà nhar it-tnejn hekk kif fl-MFCC ta' Qali ser ikun qiegħed jinterpreta l-aqwa siltiet tiegħu. Il-kantant Ingliż ta' oriġini Indjana li nġib f'pajjiżna mill-kumpanija Easy Life Promotions ser jinterpreta s-siltiet li għamluh popolari fis-snin 70 u 80 bħal Quando Quando Quando, Release Me, Spanish Ice u The Last Waltz. Huwa ser ikun akkumpanjat minn 13 mużiċist f'kunċert li mistenni jdum aktar minn siegħa u nofs. Id-diski tiegħu huma stil ballad u għandhom jinżlu tajjeb ma' ġenerazzjoni matura li ilha ssegwi l-mużika ta' dan il-kantant għal dawn l-aħħar 40 sena. Say the